Għaxġawa fikom dan il-ferħ mhuwiex ferħ ta' erba' tiem li jispiċċa, imma huwa ferħ kif smajna u rajna wkoll illum fil-Vanġelu. Ferħ li tħobbu l-xulxin kif ħabna Ġesu. U kull ma titolbu lill-Missier f'ismi jgħidilkom u jagħtihulkom li jagħtina x-xemx mhu speċjali bħalissa, mhux hekk? U dan nawguralkom f'dan il-kmandament hekk li jgħid Ġesu stess kif tħobb kif ħabbejtkom jien, ħobbu intom il-xulxin. Jalla dil-imħabba tagħkom li llum ħanissiġillawha għal dejjem fi Kristu tgħixuha sax-xuħija fil-familja tagħkom ma' wlietkom ma' dabitada biex verament dil-imħabba li Kristu stess sejħilkom għalija u wassalkom ukoll sa tmiem fil-ħajta dejjem. Let's go.